Oriġinarjament il-proġett tal-Interconnector kellu jkun lest fis-sena 2012, iżda minflok se jkun inawgurat il-ħamis. Minkejja dan id-Deputat Nazzjonalista Martes Portelli qed issostni li dan huwa proġett ta' Gvern Nazzjonalista. Għalkemm meta mitluba tagħti xi ftit dettalji dwaru, Portelli kienet mifxula għal kollox. U allura huwa il-Partit Laburista fil-Gvern illi jrid jispjega u jagħti d-dettalji li saqsejtni għalihom inti. Saqsejna lil Martes Portelli jekk tafx dwar it-tibdil li sar fuq il-proġett tal-Interconnector b'mod partikolari ir-rotta. Dan għax kien se jgħaddi minn żona tat-tiftix taż-żejt. Sejlek kien hemm xi tibdil fir-rotot jew specifications? Nerġa' nispjegalek fl-ewwel quarter tal-2013 Kien hemm bżonn ta' xi tibdil qed insaqsik xi ħaġa bħala kellem tal-enerġija nimmaġina li taf. naf naħseb aktar mill-Ministru Konrad Mizzi fuq ċerta affarijiet għax il-mistoqsijiet inweġibhom. Iżda fil-fatt ma wieġbet kważi xejn. Meta għamel press conference fuq l-Interconnector u ma tafx dwar it-tibdiliet li kien hemm. Le, nerġa' ħanweġibha li ġdidija mistoqsija li ċifieri int qed tgħidli li jiena għandi nkun naf iktar mill-Ministru tiegħek. Intant il-Ministeru tal-Enerġija għalli għal darboħra l-Oppożizzjoni qed tagħżel li tgħix f'Alice in Wonderland bħal mezza l-Partit Nazzjonalista jipprova jieħu l-mertu tar-ross tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma għal familji u n-negozji. Dwar l-Interconnector intqal li l-Oppożizzjoni titkellem biss u l-Gvern iwettaq. Dan għaliex kien Gvern Laburista li ħadem fuq il-maġġoranza tax-xogħlijiet fl-2014. Dan wara li fl-2013 intervjena biex jinkisbu permessi importanti.